f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla prime time naqra differenti mis-soltu għax fil-fatt il-mistieden tiegħi llum qed jiċċelebra l-birthday. Il-lejla ser nospita lill-kantant u mużiċist Tony Camilleri. Llum qed jiċċelebra il-birthday ta' 74 sena. Tony huwa rinomat għall-enerġija li għandu għall-entużjażmu lejn il-ħajja. L-lejla irrid nisma' x'inhuma l-fatturi li żammew lil Tony bi spiritu daqshekk ġovanili. Ħaniltaqgħu ma' Tony minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time. Prime time naqra speċjali llum għax ħan niċċelebraw il-birthday ta' Tony Camilleri u man għandi ħdejja lill-birthday boy. Tony Camilleri, awguri Tony. Grazzi ħafna. Kemm għalaqna Tony? Ħafna. U għejja kemm? 74. 74. Isma' biex nkun onest miegħek, kont se nipprova nagħmel cake kbira b'74 xema. Ħaġa kien ikollok bżonn cake daqs dik id-damra. Jod doppju. Mbagħad tas-security għodu attenti għax. Eżatt, kien se jkollna l-problema mal-insurance. Dak ix-xamat kollha. Ħuġġieġa qalu li. kbira. Però Ton, tafx nibqa' niftakar meta tkellimna ftit tal-ġimgħat ilu qed li 74 sena tal-lum u mhumiex 74 sena ta' 30 sena ilu. Xrid ngħidlek biha li meta il-papa tiegħi kellu 72, ġifieri 72, kien diġà ġifieri iżoqgħod qalbu, waqaf mix-xogħol, pensjonant, fejn qatt ma rajnieh il-papa jgħin il-mama f'ċerti affarijiet fix-xiri pereżempju. Dejna naraw il-papa jgħid lill-mama tiegħi biex ittieħ il-ġewla ħajmur jixtrila. Biex jgħinha. Biex jimla il-ġurnata. Jella ġurnata ta' 74 jiena niġri bil-mutur. Però Ton, inti rinomat li kull fejn tmur dejjem mimli enerġija, entużjażmu għal ħajja, kif għandu jkun spiritu ġovanili, però x'inhuma l-elementi li taħseb li żammew b'dan l-ispirtu? Jiena ma nħalli xejn jinkwetani. L-inkwiet nħalli ħaddej, anke minn forsi jagħmel xi ħaġa personali, nħalli ħaddej. Liljana għandha tajt frażi li Tony jekk tkun ħataqgħod id-dinja mhux jersaq ilha l-ġemba biex ma tortux, imma jaħseb u iva dik ħataħbad ma' x'imkien ieħor u taħbad x'imkien ieħor. U dak il-ħsieb. Dak il-ħsieb huwa tiegħi jiena. Jiena nemmen ħafna ma nħalli xejn inkwitani. Però Ton, semmejt ukoll il-mutur. Il-mutur mindu kelli 16 sena jien. Issa tiġi preskritta ġifieri ma qas kelli liċenzja. Xtrajna mutur bejn tliet ħbieb. Ħallija li wieħed biss kellu l-flus biex iħallasom, xajna 15 lira ta' ġifieri. Dat insemmu. Kelli 16 years, għamela jintwilet fil-1949. U xtrajna dal-imperek motor żgħir. U fejn kontu terfaw, Ton? Għax da sieħbi kellu garax, aħna ma kenniex garax. U jien kont l-unika wieħed li naf insuqu dal-motur. U dak kellu ġifieri pereżempju l-kickstart ma kellux molla. Allora kienu konna għal sitta taħt, noħorġu l-lastiku u taħdu naqbdu ma' kickstart. Davvena qed insuqu insomma. U miexi jekk bil-motor għan-niżla. U l-kickstart inqatat il-lastiku u kien hemm tappiera daqsxejn il-fuq, ħabbat dal dan u jiena tirti ġifieri tkaxkart mal-art, ħarġu nies minn ġo triq, ġo strada ġafa. Kemm inkwitajt nies. Miġnun x'inti tagħmel, weġġajt ibni, la għaxejta, David iftaħ daqsxejn il-garax. Żgur li ma weġġajtx, le, xejn ma ġara xejn, tħallġu l-garax. U għatlu għal-u daqxej, għalli ġġara, għatlu għal-mu kullum kienet juġani. Zbugajt kif tħalġaw. Kax kif ma marriċ natjom, wiċ il-nis li bdej jiddispjaċini għalli għalli. Allora, dik it-tip ta' ħajja tiegħi jiena.
Ton, kelli l-opportunità noqgħod inqalleb fil-kaxxa tar-ritratti tiegħek. U sibt ħafna ritratti nostalġiċi sbieħ. U fil-fatt nixtieq nibda bl-ewwel ritratt li ħanurjulek issa. Semmejthom ftit ilu. Ara, il-mama u l-papa dawk. Min kien l-iktar ta' disċiplina, Tom, meta kont tfal? Kienet li. U żgur disċiplina tal-ċontorin, tal-żarbuni tijir, ġiviri, disċiplina tal-papa le, papa xe. Imma meta kont żgħir, Tom, kont ribellus jew kont. Le, pjuttost kont kwiet, għax ma l-bat ta' zaħira fuq kem, ara, dak jiena, xawnek ma fuq, dak jiena. Wieħed mill-ftit ritratti bla mustaċċi. Ma kellix mustaċċi, dak xi 16 sena kelli, ma dak il-qara kemm kelli xar, konna ngħidu tal-kuklu buklu. Ħabba l-hairstyle? Il-hairstyle, żveri kien Fejn ħadtu dak ir-ritratt, Tom, tiftakar? Daka kien hemm Tokis l-Alhambra u kien hemm ħanut ta' jieħdu ritratti hekk u ħadli ritratt ġifieri Tokis. Inti tista' tispjega li iktar. Illum ovvjament li tieħu ritratt taqbad il-mobile u tieħdu. F'dik iż-żmien, f'dik il-ġenerazzjoni. Dak iż-żmien ħafna isbaħ. Illum ġurnata tibda tieħu ritratti ta' xkilt ma kilx u li ma jfissru xejn. Imma dak iż-żmien qed niftakar hemmhekk jiena konna ġifieri it-Tokis kienu sħabi u għadna nieħdu ritratt kull wieħed. Huwa avveniment li tieħu ritratt. Ġifieri niftakru bl-istorja, ma jekk nieħu ritratt ta' x'imkien mort niekol qed nieħu l-platt, ritratt tal-platt, kulħadd ħajħu ritratt tal-platt. X'ħajħalli li dak ħalli ħafna. U tal-mama u l-papa. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' dbatija. Flexisec jillubriga l-ġog u bekk jelimina l-uġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal Flexisec għand l-ispiżjar. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. Tom, ftit ilu semmejna l-motur, impossibbli tot kemm il-motur differenti li kellek, għax qaluli li kienet waħda mill-passjonijiet tiegħek. Kollezzjoni mhux ħażin tal-motur. U kif kont għażel biex tiċċaqlaq minn modell għal ieħor, Tom? Riċerka u hekk. Nara nimxi skont li ma wieħed qiegħed invoga dak iż-żmien, pereżempju l-ewwel wieħed kien Jawa 350, illum Ċekoslovak, aħmar, u dak kien l-ewwel wieħed. Kien jiswa 350 lira. Li għal dak iż-żmien xorta ma kienx kienu daqsxejn. Umbagħad bdejt Yamaha, Kawasaki, u dan, għax imbagħad it-trendi meta bdejna nsifru bil-moturi, qabel laqas konna noħolmu nsifru bil-moturi, imma mbagħad meta beda jaħdmu l-vapuri regolari u ta' malaj, kulħadd fissa pereżempju l-ewwel trip li għamilt bil-motur il-kbir, 2005. U minn dak iż-żmien law dejjem bajna immorru dawn id-dawrizz għalija l-Italja l-Amerika. U da hekk kont żejlek darba rakkontajt l-istorja li kont mort road trip bil-motur l-Amerika, le? Kont qiegħed Las Vegas għand ħija żgħir Edi, u dana kien iffissat fuq il-motur darba qalli hawnhekk imma New York, dar-ritratt. U dan huwa meta morna għamilna tour il-Kanada u New York tal-Viva Malta bil-folklore. Dawn ir-ritratti li qed naraw. Dawk ir-ritratti li qed naraw issa. U da għalli għandi surprise għalik, u mort, u f'daqqa waħda nara żewġ Harleys qed jistennewna. U għamena 3 Arajnej kif bdew joħorġu l-istilem. Għabżu għaw li marar ta' ġeġ baratom u daħħaltom ġewwa. Las Vegas rinomat li fil-għaxija jitrasforma ruħu bidwal. Ħafna. Kif tispjegaħ, Ton? Tantem atmosfera ta' teatru, mużika, shows għatmarajna bħalhom u il-biċċa kbira li kien hemm f'dik ta' Las Vegas meta morna bil-mutur kienet li hija żgħir kien qed suq mutur ħammorru minn Las Vegas x'imkien minn fejn konna ħammorru. U tliftu. U la kelli mobile fuqi, la kelli indirizz tiegħu. U spiċċajt fid-deżert. U mbagħad kif takart li hija li ieħor kien qiegħed ġo kazinox ma jsuqx il-mutur da. U ftakart li ma hotel kien. U mortem. U waqaf bil-motur, għattilhom fejn u qiegħed dan il-hotel, batuni il-hotel, insomma, in the meantime ħija żgħar mara tiegħu dbelħu ma jafux fejn. Inkwetu. U żgur tlifniehom, bat għalli għax intlifna u għatlu hawnhekk mhux qegħdin taslima. L-belt. Taslima sal-belt, jew taslima sal-mellieħa. Għatlu hawnhekk jien ma nafx xejn il-post, la GPS ma kellix ġifieri. Towna tinsemmu slima għadek akkanita l-futbol? Ma tantx qed immur bħalissa
Qed nistennihom jerġgħu jitilgħu fil-Premier Division. Konsejla, kif tikkummenta ħda l-istaġun? Ħanajlek, l-ewwel darba li waqajna fis-Second Division dak iż-żmien kien jgħidulek waqajna l-filgħodu. Għal-filgħodu għax konna nilagħbu filgħodu il-Marsa Sports Club. Għax kien soru kmini dak. Għax tal-Second Division, dak iż-żmien First Division, Second Division. Illum Premier u l-affarijiet l-oħra. Meta ħriġna minn dik trauma li qegħdin Second Division, erbaħna trophy, erbaħna l-league, ġifieri qed nistenna li issa nerġgħu nġuftana u nerġgħu nibdew bħala team glorious. Meta l-lob ma jiffavorixxikomx l-islima titbaqbaq ton tinket. Dik ara dik inkwetani. Dik tinkwetani, li jekk islima jitilfu nagħmel in-nervi ma nkellem il-ħadd. F'ħafna mill-wirijiet tiegħek fuq il-park dejjem konna naraw bil-kitarra. Illum il-ġurnata dendilnija ħallejnija. Le, il-kitarra l ħaġa naraw ngħid li kif spiċċajt issa li waqaft il-karriera. Qabel kienna l-COVID, kelli 70 jiġu ħaġa kont naħseb imma jiena ma nirtirax sakemm għadu ġej ix-xogħol, sakemm ma ġej ix-xogħol. Imma bad dejjem deep down it's about time. Jiena daqsxejn mhux super, imma niddejjaq dak li kun jgħid Marija Tony Camilleri kemm kiber, kemm xjaħ. U jekk qiegħed fuq il-palk qed indoq il-kitarra, ma nixtieqx ngħid tajjeb għadu ta' vuċi tajba, ma għandu daqsxejn ta' żmien biex jibqa' jidher. Imma mhux grazzja li għandek 74 sena ton. Grazzja li wasalt sissa. I'm happy about it. U bl-ispirtu li għandek u l-enerġija. Iżomni b'saħħti ġifieri jiena I don't mind nibqa' dej sa 80 design. Però li kollok naqra iktar ħin fidejk hija sabiħa wkoll. Ħafna. Il-biċċa xogħol li jiena meta tkun mużiċist, kantant, tagħmel il-cabaret u dal-affarijiet, la jeżisti Christmas għal mat-tfal, la jeżisti l-birthdays ta' tfal, għax jiena mbagħad ix-xogħol jiġi l-ewwel. Jekk tal-ewwel commitment tal-commitment. Għal-fatt li jekk jiena għandi appuntament u ġew nies biex jaraw il-cabaret tiegħi, jekk jiena ma mmurx ħajkunu diżappuntati. Ġifieri jiġri x'jiġri, jien ħankun qiegħed hemmhekk fil-ħin les biex nagħmel ix-show tiegħi. Ton, ħammorru għal-waqfa żejra ta' reklami. Kif niġu lura ħanqabdek iktar nostalġija, x'għandi filmat tiegħek, ħajħodna lura fil-bidu ta' snin design jekk mhux sejjer żball, ħatiftakar żgur meta huwa dis-serata. Fuq il-palk kontu inti, Enzo Guzman u John Bandi. 95 kien dak. 95. Ħammorru għal żejra ta' reklami, ħanaraw il-filmat wara, paw hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa. B'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Ready, cooking cream. Long life, unforgettable, magical taste. Cucina Toro, your kitchen assistant. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom ma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski. Bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin. Issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mima. When leading an active lifestyle, joint care is essential.
The Flexies range is a tailored solution to keep your joints healthy and flexible. Flexies Fortify is a powerful dose of natural collagen, preserving and regenerating the joint cartilage. The Flexies range is available in pharmacies. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilaqgħu lura għal Prime Time naqra speċjali l-lejla fil-fatt qegħdin niċċelebraw il-birthday ta' Tony għal 74 sena. Tony intlifna fil-paroli. Tiċċajta. Għaddija xemat tal-kejk. Verda. Però sar minnu l-kejk. Unħarqinna minn fuq. Nispera li għandek il-kontinwazzjoni tal-ċirku edja ta' unek. Mela qiegħed fuq ġewwa. Issa mpartu ilek huma ma' biċċa tajba. Ton, qabel tlaqna r-reklami qedlek li ħanqabdek naqra nostalġija b'filmat ta' kważi 30 sen ilu. 1995. Fuq il-palk kontu inti, John Bandi u Enzo Guzman. Ħanra flimkien. Isma' niftit, għadini daqsxejn attenzjoni. Tinkweta xejn fuq dan li ġej. Minti sessit is-soluzzjoni. Ton, din il-kanzunetta kienet kitba Enzo Guzman, jekk ma Dika, kif kitba Enzo Guzman, konna qegħdin naraw is-sliema jilagħbu fil-stadium. U għalli ton, għalli għandi diska għalija u għalik u għal-Bandi. Għax dak iż-żmien jiena kont fuq stazzjon, Bandi kien fuq stazzjoni ieħor u Enzo fuq stazzjonijiet. U s-semmija kienu jibdew bil-programm tiegħi kien ikun filgħodu, ikomplu bil-programm ta' jaqilbu biex jimxu minn atleta l-liħor. Biex jimxu minn atleta ġifieri. U qegħdin bil-qeda naraw s-sema jilagħbu u Enzo għalli ħansa maħħielek. In-nies hemmhekk u Enzo jkanta full blast, ġifieri Enzo l-vuċi tiegħu kienet laħħa. Ara n-nies kif dawar. Kif qed nistħiena ġifieri. U għatlu oġbitni. Ir-rekordjajnija fi żmien 4 tiem 5 u erbaħna bija. Ekkon sejdlek, intom ħriġtu rebbieħa dak il-ħad. Kaxkarna l-kulħadd, ġifieri ġabet l-istess voti. Però meta tara l-filmat ta' meta tlajtu għat-trophies, Enzo ma kienx hemm. Enzo, ma tant Enzo għal u le m'għandniex ċans nerpu aħna speċi u dan. U għal għandi gig waħda murna mela u narġa' niġi. In the meantime, telaw il-voti, irbaħna, Carmen, il-mara ta' Enzo li ħafillu, tela ta' trophy u jiena u Bandi kantajna d-diska waħedna. Ġilura Enzo, għallu l-paċenzja xħaniħu festival darba. Ma konċ Tom, grazzi għamna tal-li ġejt għattal birthday tijak maħna, nawguralek ovvjament sena mimlija ris u kollox da kollu li tixteq qalbek. Għandi ftit regalizar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa miegħi l-lejla. Fil-fat grazzi għal Red Elmar. Għalik għanna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Red Elmar li fjen frott il-bahar żgur taf tikkombinom mal-ingredienti favoriti biex toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni ta' tajiet bnini biex talaq il-ġurnata m'hemm xejn isbaħ f'dan iż-żmien tas-sena minn naqra ta' tajba. Is-sera ta' tajba u awguri. Grazzi tal-istadina. Grazzi Ton tal-li sibt il-ħin, awguri għal darbohra. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu li l-ħwejjeġ u nfakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Purina Pro Plan. Irridu naraw il-kliepu ta' testakom f'ritratti bit-tema il-karnival. Pratikament użaw il-kreattività tagħkom, użaw ħafna kuluri, però tagħmlu xejn li ddejqu l-kliepu ta' testakom biex tikkreaw dawn ir-ritratti. Dak ir-ritratt tal-kelb u tal-qattussakom ibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv. U ritratt li tbatuli, grazzi għal Purina Pro Plan jista' joħroġkom rebbieħa. Ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nixtieqilkom il-lejl it-tajjeb u s-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Red Elmar. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eliv Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek,
The Makeup Artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.